tzopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm. U meta ra sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu qallu. Trid fiq. Sinjur wieġbu il-marit. M'għandix min jitfani fil-menqa. Xin jitqanqa l-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad friexek u imxi. Ejt il-dak taħdejk, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fiq. Qabad friexu u beda miexi. Dakinhar inserta kien is-sibt. Għalhekk illum qalu lil dak li kien fiq is-sibt illum u ma jiswix iġġor friexek. Iżda huwa ġibhom dak li jfejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. U ma saqsew, minu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Amen. Iżda l-infejjaq ma kienx jaf min kien. Għax Ġesu laħaq warra billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju qallu ara issa fiqt. Qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilekx xi ħaġa qar. Ir-raġel telaq u mara ant il-lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Imma Ġesu qalilhom, missieri jaħdu jaħdem sassa, mela naħdem jien ukoll. Illum il-mulej jrid ikellem bosta minnkom għax hemm bosta minnkom li qegħdin ħdejn il-menqa. Hemm bosta Kristjani li qegħdin ħdejn il-menqa. Ħanibda nerġa' naqra minn vers 6. Immaġinaw pool imdawwar bnies morda, kemm minnkom rajtu The Chosen? Jekk ma rajtuh xaraw, għax vera powerful. Is-serja ta' The Chosen. Infatti The Chosen jitkellem hemm parti mill-serja fejn jġib din l-istorja. Ma nix baqgħet narah. U ma dan il-pool kien hemm bosta nies li huma by the way nies tal-Alla. Nies tal-patt. Lut kienu qabel ovvjament illum kieku ngħidilhom Kristjani. Ma kienu n-nies tal-Alla tal-patt qed jistennew xi ħaġa. Ġesu raħ qiegħed hemm u lil-mulej lilek qed jarak fejn in. U jra d-diffikultajiet li inti għaddejja minnhom u għaddej minnhom. U ra s-sitwazzjoni tiegħek. U llum Ġesu irid jgħidlek knisja, poplu, ibni, binti. Int trid fiq. Int trid fiq. Malta. Int trid fiq. Isqof tar-reliġjon Kattolika. Int trid fiq. Prim Ministru. Int trid fiq. Intom tridu lil Malta tfiq. Pastors, rajja, evangelisti, Kristjani, tal-born again.
Jissa xi franchise Amerikanu. Intom tridu tfiqu. Intrid tfiq. Nista' nassigurakom li ħafna ma jridux ifuqu. Nista' nassigurakom li ħafna kattolċi ma jridux ifuqu. Ħafna Kristjani ma jridux ifiqu. Evangeliċi, Pentekostali, Battisti, Patrijiet, Sorijiet, Isfijiet, Assisin, River of Love. Ħafna minn dawn in-nies ma jridux ifiqu. Kemm kien ilu hekk dan? 38 sena. Dera drajt ek għax hekk aħna mdorrijin għax jien hekk kont malle għax jiena dejjem hekk kont imdorri l-aqwa li jiena nagħmel dak kollu li jiena imdorri ma mhux infiq. Laqwa neqpa mmur il-knisja biex neħlisa, għax hekk imdorri avolja qatt ma salvajt, qatt ma nbdilt, qatt ma nħlist, imma laqwa nagħmel għax dejjem hekk kont imdorri. Għax aħna l-familja kollha hekk imdorrijin nagħmlu. Għax aħna dejjem hekk għamilnihom l-affarijiet. Wieħed minn l-affarijiet li lilek jistgħu jaħlulek ħajtek u tkun twelid biss u mlejt naqra vojt għax hawn l-ispazju hija id-dnub tal-familjarità. U kollha kemm intom u aħna u inkluż jien irridu noqogħdu attenti minn dan id-dnub. Għax hekk drajt, għax hekk nifhimha. Għax hekk aħna dik it-tradizzjoni tagħna. Imma inti m'intix tinduna li għadek ma fiqx. M'intix tinduna li qed tagħmel bħal dak il-hamster li darba kont kellimtkom fuqu, dejjem tiġri l-istess rota u binti ser imkien. M'intix tinduna li d-drawwa tiegħek għalkemm dejjem tagħmel l-istess rutina xorta għadek indannat, oppressat, jekk mhux possedut ukoll. B'depression kif jgħidu bil-Malti d-boss. Mhux hekk jgħidu bil-Malti. Imma hekk imdorri jew għax it-tabib qalli biex nagħmel hekk. Avolja ta' ħafna mardu biha di. Imma laqal li tabib. Mela tajba u ġvera. Għax kulħadd qed jagħmilha. Mule għaliex m'intix tiżmani. Infatti kont nsaqsi lilek għaliex m'intix tiżmani. Infatti kont nsaqsik bibni għaliex m'intix tiżmani. Inti xi trid toqgħod bil-qiegħda ħdej il-pool jew tqomu timxi. Qgħod attent x'titolbu lil Ġesu. Li ħafna għadhom ibennuh jgħidulu bambin. Għax jekk inti vera trid il-Ġesu jgħinek, Maltin u għaw Ċineżiż. Alla Kristu ħajjiskomodak. Ħajjiskomodak. U mhux ħajħallik kif drajt. Għax għal Kristu ma jimpurtax x'taħseb li jint drajt.
Jekk inti trid tara d-dawl, jekk inti trid tara id-differenza, jekk inti trid tara l-fejqan, m'intix tinduna li dak li ilek tagħmel Malta għawdex isqof Prim Ministru President mhux jaħdem. M'intix tinduna Aziz brother Kristjan, Aziz oħt Kristjana, Aziz Nisrani Kattolku Protestant Evangeliku, m'intix tinduna li dak li tagħmel mhux jaħdem. Mhux ovvja m'intix ħatfiq. Mhux ovvja li m'intix ħatara d-differenza. Mhux ovvja ħatibqa' tgħix biex tgħix biss bil-għaxja l-għajxa ta' ekla biss. Mhux ovvja li inti bil-forsi tikol il-ħobs minn filosofija. Għaliex inti trid Alla jagħmel xi ħaġa għalik imma billi tibqa' kif int. U Alla meta jiġi f'ħajtek jaqliblek l-imwejjed kollha. Anzi, sorry, jaqleb lilek bl-imwejjed kollox. Imma inti xi trid? Tkompli tagħmel dak li inti drajt jew riżultat. Din ħanejdilkom, din hija risposta importanti, din hija mistoqsija importanti da. What do you want? Do you want to see a difference? You want to be healed? You want deliverance? You want blessings? You want to see prosperity in your life? Or you just want to see, you want to just be comfortable because that's how you've always known it. Jew inti tibqa' komdu għax dejjem hekk kont tafa. Ismawni moħħkom hawn. Nafu intom li kif Ġesu dejjem l-Iskrittura tgħidilna dejjem dar fejja u jaħles il dawk kollha li kienu oppressati mix-xitan għax Alla kien miegħu għax kien midlu bil-Spiritu Santu. Imma għadni ma naf il-ħadd u ma nista' naħseb imkien fejn Alla fejja xi darba darbtejn l-istess. Mela l-prinċipji tal-Alla ma jinbidlu qatt. Il-kif jinbidel kuljum kull darba. Imma darba l-oħra hekk fiqt. Imma darba l-oħra hija darba l-oħra. Mhumiex Alla tad-darba l-oħra, huwa Alla il-jien, mhux li kont. Imma darba l-oħra ħadd ma għamlet li xejn, issa mankatni għal omri. Għalhekk inti ma tistax tieqa' fuq id-darba l-oħra. Għalhekk inti ħobżna ta' kuljum, mhux il-ħobża tal-ġimgħa l-oħra. Għalhekk inti jekk tittara bidla. U nuk li se toqgħod gerger bloli tal-ħajja. Sa meta jasal il-vot, ftakar kemm għelet il-ħajja. Meta tasal il-vot, ftakar il-perverżjoni u l-korruzzjoni li għandna f'pajjiżna. Mhux inkella tiġi terġa' tgħidli għax hekk drajt u għax indejjem hekk kif votajt. Inbidel! Kulħadd jista' jqum ir-raqda xi darba. Għaw ġbut minnkom għadni kif missejt l-ek l-Alla tijak. Li ħajaqa. Għax kull min jagħmel lilu nnifsu Alla, Alla jafġu. U meta taraħ jafġu, żul minn nofs. Ħalli l-proċess ikun komplut. Ejt il-dak ta' tek, int trid fiq. Int trid tfiq. Do you want to be healed? Then get ready for change. Jekk trid tinbidel, jekk trid iż-żwieġ tiegħek jinbidel, m'intix tinduna li dak li ilek dejjem tagħmel, u dak li dejjem għamlet il-mami, u dak li dejjem għamlet għax il-mami u d-dadi jekk kienu, int m'intix il-mami u d-dadi. You are a new couple. Intom kopja ġdida. Jekk trid tiżwieġ bħal mami u d-dadi misek iżżewġ il-missierek. Jew lil-ommok. L-imbagħad nirrestawk u jitfawk ta' kordin. Għax tiġi perverżjoni li s'issa mhux tollorata sa fejna fin. Ma ma ċassjax elezzjoni oħra tiġi tollerata wkoll.
Jekk Alla ma jħinx għal dal-pajjiż. Ma tafx li Alla jagħmel ħaġa ġdida kull jum. Ma tafx li Alla jagħmel ħaġa ġdida ma' kull persuna. Ma tafx li jekk inti dak li lek tagħmel sena, sentejn, 3, 4, 5, 10 u għadu ma ħadimx, għalfejn tipprova jġelu jaħdem, mhux ħajaħdem. Għalhekk Alla tgħidlek, minn hemm. Get your precious holy butt up and walk. Xi trid? Trid ħaġa differenti. Trid differenza. Il-prinċipji talla ma jitbidlu qatt, il-metodi iva. Kif? Għax id-darba l-oħra pastor ma tarċivejt il-barka għax jien għamilt hekk u hekk. Mela kważi ħanejlek qis ruħek li ħaterġa' serek. Ħaqta rasek. Ħaqta qisek. Alla jagħmel xi ħaġa ġdida. Sinjur wieġbu l-marit, m'għandix min jitfani fil-menqa. Xin jitqanqa l-ilma. Innotaw. Ħankellimkom lilkom eżiż Kristjani, insara u kull min qed jisma' u jixtieq jitgħallem xi ħaġa għal ġid tiegħek stess. Jekk inti tiġi tgħidli jien qed imbagħti finanzjarment, imma kull xahar tenfoq mijiet ta' euro biex inti timxi u tkun ċumnija. Reċenti tkellim ma' xi aħwa li nħobbhom u semgħu nemmen li semgħu minni u ħafna minnkom tisimgħu mill-kelma tal-mulej u tisimgħu mill-qaddejja Alla taf tgħid fit-tieni Kronik 2:20. Jekk inti tisma' mill-qaddejja Alla u mill-profeti tiegħu, inti stana int tkun impierek, inti ġi stabbilit, you will prosper. If not, the opposite too will happen. Taf kemm hawn nies qed ibatu finanzjarment f'dan il-pajjiż turrun. U hemm ħafna bżonn li hemm minnhom jġibu l-għajnuna. U hemm bżonn imma li l-ħajja ma tistax tibqa' toqgħa sfranat bla kontroll. Imma apparti dak kollu, inti min-naħa tiegħek ħa tibqa' mal-menqa. Intix tinduna li jekk inti istil ta' ħajja li tgħix mhix qed tkun ta' għajnuna għalik. Ħantikom eżempju aħwa. Pakkett sigaretti kemm illum? Pakkett. Jiena qatt ma jebni ringrazzjalla. Kemm hawn xi ħadd tgħidli kemm tisħix issa tgħidli fisem Kristus llum tinħeles mis-sigaretti. 570. Daw cheap jew daw l-orien. Kwalità tajba daw. Tajba msamma kollu qtluk. Mela ħanamlu 570 times 30. Tiġi għandek 100 ħanamlu Madrid, 170 jekk tieħu pakkett wieħed. Kemm minnkom tafu mhux għalikom intom żgur li le. Imma il-paybook tajb minn pakkett wieħed. Il-paybook nej. Kemm iktar? 3 pakketti kuljum. Ħanamluha basic times 2. Fix-xahar 350. Ħanejt xi ħaġa llum li ħaniskomodankom. Mela int li għadbati finanzjarment, taf li int 350 qed tonfoqhom sigaretti biex joqirdu lilek innifsek, apparti l-butek. Ejja nagħmluhom dak f'xahar. Times sena. You're not gonna believe this. Diet taqbada sew jien. ħana ġana mela tax diet is-somma qed tbellaħni. 5.70 times 2 equals 1140 jekk żewġ pakketti. Times 30 days equals 342 times 12 months equals
li kieku l-Kristjani kollha ħanaskom ma damkom. Dawk kollha li Alla kollha ħliskom mis-sigaretti. U dak li l-kun Kristu nħaliskom apparti nitkellem id-drogi, Tagħtu daw biss, tagħtux iktar dex, ma daw, ta' kont titfaw sigaretti. 4,100. Mbagħad passer jitlob għalija ħajkoll il-finanzi. Le, mhux ħajtlob għalik da. Biex mur taħraqhom. Biex toqgħod tbus is-sigaretti. Ħin kollha titbewwes. Millum il-qoddim taf xi bdejt nagħmel? Issa taqbel u ma taqbilx miegħi dak affarijiet tiegħek. Meta xi ħadd jitlobni l-għajnuna finanzjarja, ngħidilhom int pejjel. Inti ħud droga. Ħabbat il-Bibli u għan nistalla nitkellem, għax nistalla nipretendu għam li jkunu supposti jafu aħjar, mux għadek maħkum minn sigareti kontra l-lek ħajtek u inti ma tistax laħaq mal-ħajja, mux bil-fors fuq 4,000 biex toqtol ilek nifsek kull sena. I'm sorry. Għalija dinja l-epitomija ta' tubaġni. Tubaġni. Tuba l-persuna, l-ġir tubaġni. Verb ġdid fid-dizjonarju Malti. Kemm minnkom taqblu? Kemm minnkom ma taqblux? Ma tagħmilx differenza, xorta demmenu. Mhux vera aħwa. Mela ma nejnx il-miet jistragilja u nejnu ħafna nisa, natu glorja lill-Alla u nirringrazzaw lilkom għal-fedeltà tagħkom. Imma mhux inti qed taħli. Inkun ta' nuri ħnien għal-bidu, imma rrid narak li inti tittinħeles. Għax minix ħan isponsorja għalek l-ebda dnub. Qed taqbdu xi ħaġa żeżaħu. Amen. Infatt mela la faċ li tajt 8 kuljum li int meħlus. Eżatt. Amen. U messa ma wax għalda, Sinjur wieġbu l-marit, m'għandix min jitfani fil-menqa. X'ħin jitqal għall-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jenżel qabli. Il-bniedem li huwa għażin mhux fiżikament għax m'għandux xogħol, huwa għażin f'moħħu. Dejjem it-tort ta' ħadd ieħor, qatt mhu għat-tort tiegħu. Qatt mhu għat-tort tiegħi li ninsab din is-sitwazzjoni. It-tort ta' dawk li ma jarfawnix. It-tort tal-boss għax ma tanix opportunità. It-tort tal-mami jew it-tort tad-dadi. Isimgħuni aħwa, bil-passat jiena u inti ma nistgħu nagħmlu xejn. Bil-futur tista' tagħmel kollox. Għaliex ma tħallix il-Alla jopera fik. Il-passat ma tista' tagħmillu xejn. Imma l-futur m'hemm xejn li ma tistax tagħmel. Amen. Mela qabel ma inti tqum fiżikament, l-ewwel titqum mentalment, u meta intom tiġi River of Love, dak li jkun qed jiġilkom qed titgħallmu kelma biex tqumu. Biex tqumu. Meta Kristu qal lil dan ir-raġel aqbad friexek xi ta' tfisser fil-ludi Jiġifieri inti llum qiegħed fil-baxx u jiena ħanollik. Lest li l-mulej jollik. Mela number 1 iqaf għamel skużi. Iqaf! Number 2, kisser kull familjarità li hemm f'ħajtek. Neħħija toqgħodx tgħid għax jinek drajt u għax aħna dejjem hekk kamilna.
Kissira dik il-mentalità. Kissira dik il-perċessjoni, perspettiva, perception bil-Ingliż. Kissira dik il-perspettiva. Kristu qed jgħidlek jiena rrid nollik, ħalli tibda tara l-affarijiet kif narhom jien. Iqaf għamel skużi. Issa l-passat ma tista' tagħmel xejn bih. Dak li għamiltu issa, ma tistax, you cannot undo it. Imma jekk inti titbidla fiż-żwieġ, għamel xi ħaġa differenti. Jekk titbidla fil-xogħol, għamel xi ħaġa differenti. Jekk trid xi ħaġa, hawnhekk ħanirfes il-kallijiet with love. Jekk inti trid ġisem differenti, għamel xi ħaġa differenti. U mu qed noffendi lil ħadd għax naf li hemm issues differenti. Ma tistax tagħmilha għall-ġimgħa. Meta inti trid, isma'wni aħwa, bodybuilder mill-lat spirituali u fiżiku. Għandna hawnhekk hemm il-Ġeżrit, iċ-champion ta' Malta, Glorja lil Mulej. Ġeżrit kamel. Sewwa. Ġeżrit taf kemm jitrenja kuljum. Ġeżrit jitrenja kuljum ħafna iktar minn ħafna minnkom itrenjajtu f'amorkom kollu. Mux għed nindilkom kunu bħal ġeżrit ta' xmul kulħadd huwa maqtuħ għal ġeżrit, bħal ġeżrit. Imma Alla minn kulat iridek li tkun imbierek. Mux ħadd mur toqgħod tiġri ma' Malta u toqgħod taqsam kanal bħal ma jagħmel ġeżrit. Sewwa, fil-każ, you do it for me, I claim your blessings. Imma jrid ikun hemm konsistenza. Konsistenza. Trid tikber spiritualment. Trid tikber tkun taf il-Bibja. ċertu nies jgħidu li pastor x'inti taf ħafna l-Bibja. Qalbi, jiena twilit tubba fil-Bibja. Għamilt ħin investejt, nistudja. Ħadd bis-serjetà il-Bible College. Ħadta bis-serjetà. Grazzi Mulej, il-Mulej tani grazzi għax mhux bis-saħħa tiegħi, tani grazzi li Alla jtellani taħt nies li huma Talla u għaraft il-vuċi tal-Mulej anke meta jitkellmu huma mhux biss jispirkalli meta jkellmu waħdi Alla, għodu attenti. U tallimt, sottomettejt, qed isma' Alla għalli bl-aktar ma ċaru tant, għallini ridek taħt id-dan il-qaddej. Mur poġġi hemm! Kont naf u kemm ma kontx naf. Issa meta ma fil-Bible College mhux ħajdilkom b'dab ta' ftaħir, mhux qed ngħidilkom b'dab ta' ftaħir. Meta jiena mort il-Bible College, tafx qalu li l-aħwa, hawn inti x'ġej tagħmel tiġa taf il-Bibja aktar minna. I was a walking Bible, kien jgħidu li you're a walking Bible. Trust me, I may have a lot of knowledge. It's not all transferred and downloaded yet. Għax it takes a lifetime to download it. Inti tista' tkun skrittura, imma da mhix trasformazzjoni. Sewwa? Imma aħna kollha qegħdin fi proċess ta' nikbru. Imma jekk jiena rrid insir Ministru tal-Vanġelu, ħadd ma juħu għalih, ħalli kulħadd jitgħallem minna di. Imma jekk irid insir Ministru tal-Vanġelu, jiena rrid impoġġi, nitrenja, nissottometti, naqdi. That's a dirty word għal ħafna Kristjani. Sewwa u ikbeħ. Jekk jiena rrid business, sewwa, irrid naħdem biex dak il-business irrid nibda mill-bidu. Ħadd ma sar manager l-ewwel sena ta' ħajtu. Tibda ħafna nies illum il-ġurnata huma suċċess, hekk miljonarji qed ngħidilkom. Tmur taqra ħajjithom taf minn fejn bdew? Kon janitor, kon cleaner. Illa llum għandek il-kumpanija f'ejdek. Onestament qed ngħidilkom ġieli smajtuhom dawn is-sejjer intom. Għax jiena smajthom dawn is-sejjer. Il-min honor għal Mulej. Because God honors consistency. Many Christians, they're on fire one weekend and they're gone the rest. Il-frott ma jikbirx għax inti tħawwel żerja llum u l-għada għandek ħsat. Inti tissaqija dik iż-żerrija u kif tibda tara dik bert tipproteġġija u biex mill-wid, mill-ħaxix ħażin. Hemm staġuni. Xi ħadd darba qalli għax jien inni ħafna snin u ma lħaqx xejn. Qalbi let me tell you something.
God is not God, the most thing that the Lord wants about you is not about what you get, but it's what you become. Alla l-iktar ħaġa li jrid fil-bnu bintu mhux x'jakkwistaw kemm kapaċi jagħmel meetings u whatever u pritki, imma x'issir fil-proċess. X'issir int, aħna qegħdin kollha fil-proċess. Darba min kien qala, Tony Cook kien qala di. Għal many in the process of aiming of becoming great ministers, they become lousy Christians. ħafna fil-proċess li jixxen u jisiru ministri tal-Alla jispiċċaw jisiru kristjani terribli. Aħwa, meta l-mulej għalli biex inġi Malta jina t-luleda. Bil-kontra. Iridek tiftaħ xogħol il-mulej. Le. Meta xaħat għalli you're gonna become a pastor. I rebuke that in Jesus' name. That's from the devil. I'm telling you the truth, honestament. Il-mulej wa xogħol darba kien hemm moħħ. Konta tlaqqas kelli l-ebda knisja f'moħħi f'pedamenti ta' qalbi xejn. Brother, you're gonna have a church one day in Malta. Lord, in Jesus' name, I rebuke that sister. You're speaking from the devil. Isn't that amazing? The devil has gotten so many people saved, delivered, that healed. Hallelujah. Tifmuha ħawama. Imma anka meta l-mulej mbagħad se jaħli. Għadda 6 snin qabel ma għamilt l-ewwel pass. Infatti meta l-ewwel darba l-mulej se jaħli biex il-Bible College, jiena ħsibtu ġimgħa dieħla. And I flopped. Għallibni, ta' fuq l-istorja biex għandilkom is-storja kollha. Għalli vera jiena se jaħtlek, għandhom ma metlekx is-sena ta'. Proċess. Sewa, u eżis aħwa, jekk inti tid il-bidla, ara xemm madwar ħajtek. Mill-familjarità. Minn dak li huwa familjari. Ħanedkom xi ħaġa. Mokkama. Many of you today you need to draw a line. This friend is useless. This friend is useless, this friend is useless. What are they doing in my life? Actually, they're more of a hindrance than a help. Barra. Dal-ħabib għal-xej, dal-ħabib għal-xej, nax edin jamlu ħabib, daw għal-xej din fħajti, barra. Inħobbok, bye. Għattif muħa. Alla jrid jagħmel xi ħaġa ġdida f'ħajtek. Ma tistax ħares lura. Ma tistax toqgħod tikkonsidra dak li hemm wadwarek. Ma tistax twaħħal fit-sija, fin-nanna, fil-kuġina, fil-mama, fil-kelb, fil-papagall, fil-gvern, fl-oppożizzjoni, fil-papa u l-isqaf jew il-pastor. U laqqas tista' twaħħal la fil-mara u laqqas fir-raġel. Int! Għax ir-raġel le int. Għax il-mara le int. I know this is going to make a bunch of us nervous. No. You are where you are. It's not because of your wife or your husband. It's you. Stop making dumb, useless, time wasters excuses. Iqaf għamel skużi bla sens li ma ħajamlu l-ebda ħajproduċu xej f'ħajtek. Trid riżultat, trid fiq, trid tara li l-ek differenti spiritualment, emozjonalment, fizikament. Tagħmel xi ħaġa, toqgħodx tistenna d-dinja tagħmel xi ħaġa għalik. Kristu qallek kif tqum, tibda timxi. Halleluja. Amen għawa. Dakinhar inserta kien is-sibt. U għalhekk il-lut qalu lil dak li kien fi is-sibt illum ma jiswix iġġor friexek. Isma' int, dak kif qed tagħmel hekk aħna mhux hekk imdorrijin. Inti differenti. Isma' int bħalna, no thank you m'għandi l-ebda interess. Intom bħalna le.
Imma int bħalna le m'għandi l-ebda interess. Ara daw mhux bħalna kif kulħadd trid ipoġġik f'kaxxa. They want to figure you out. U l-moment li tidda naqa differenti u titkellem naqa differenti u timxi naqa differenti, isma' hija inti differenti. Allora inti differenti qed tiskomodani għax mhux imdorri hekk. Iżda ġibhom dak li fejjaqni qalli jaqbad friexek u imxi. Jiġifieri prattikament dak li fejjaqni intom qatt ma fejqtuni. Intom qatt ma salvajtuni, intom għadem ħallajtuni mankat hemm isfel. Issa tinteressak fija li għataren niddi u nqumu nimxi. Intom kontu kontenti tgħidu li għax Alla batlek salib qalbi u titġorru. Għax intom qatt mettuli li actually s-salib ġarru għalija Ġesu Kristu. U s-salib li ma kienx il-mart u s-saħtit, is-salib li kelli jiena niċħat li l-nifsi u norbot li l-nifsi u nidentika li l-nifsi ma' Ġesu Kristu ħaj, mhux Ġesu Kristu li għadu bambinu u mbennu. Ma' Ġesu Kristu jirrenja, mhux Ġesu Kristu jiġi ix-xitan nisawtu u mbagħad nagħmlu qaddis. Help us, Lord. Iżda nfejjaq min kien jaf, iżda l-nfejjaq ma kienx jaf min kien. Għal Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tabju qallu ara. Issa fiqt, issa qomt issa timxi. Ara ma tmux terġa' lura lejn il-frix. Ara ma tmux terġa' lura minn fejn ħrixtek. Ara ma tmux terġa' lura fl-istess fejn kont immankat. Ara ma terġax lura fejn int laqat rajt fejqan, laqat rajt ħelsin, laqat rajt il-qawwa tal-Alla, ara ma tmux terġa' lura hemm. Għax jekk terġa' lura hemm ħa terġa' tiġi mankat. U ħanejdilkom tafu li l-perspettiva hija differenti hu meta tkun bil-qeda mal-art milli tkun bil-wifqa. Fil-wifqa ġifieri Alla għajmek mill-mewt. Alla ħarġek mill-mart, Kristu ħarġek mis-saħta, Kristu ħarġek mill-povertà, Kristu ħarġek mill-ikbar dnub, l-iktar dnub li jżomm ħafna nies maqsin, l-injoranza. Injoranza. Ommi u missieri taf kienu jgħiduli, żammewna injoranti wis. Mhux totalment hija l-verità dik, għax x'inriedu setgħu fetħu l-Bibja u bdew jaqrawha. Imma saġi hemm biċċa verità. Ara issa fiet, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilek xi ħaġar, kemm naf nies li fiequ inħelsu, sabu l-paċi u jerġgħu jmorrulek lura ħdej il-menqa. Ma dak iż-żmien ġej għax ir-riħ ħajonfuħ. U z-żarrija terġa' tuħu l-ħajja u l-Adam jerġa' jikber fuqhom il-laħam. Ir-raġel telaq u mara ant il-lut jgħidilhom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. U għalhekk il-lut ħraxu. Isn't that amazing? Dawk li kienu mdorrijin jgħidulek miskin, ja ħażra, ara da fejn ġaru każa. Jaqgħu mort River of Love, missek tistħi. Stenna ftit, qabel kont immankat. Kont id-drogat, kont makkes fid-dnub u kont kuntent bija. Issa tridni nistħi. Nistħi kif kont qabel, bħalek. Fid-dlam, immankat, tuba, ignorant. Għadnejlek għalija, mux għalik inti bravo ħafna. Sawa, għalina, issa nistħi li sibt il-Kristu ħaj. Issa nistħi, le ma nistħix ta' Halleluja. U Ġesu għallum, ara ma terġax tidnem. Għanilkom, x'kien id-dnub ta' dar-raġel? La kienet id-droga.
La kienet il-pornografija. Daw kollha dnubiet, by the way, just in case ma tmux taħsbet ngħidilkom go ahead, no problem. Il-familjarità u li dejjem inġibu l-iskużi. Ħafna minnkom qed tistennew miraklu. Ħadd jieħduh il-miraklu, iqaf għamel l-iskużi. Iqaf. Iqaf fit-teskuża. Twaħħal f'ħadd ieħor għax il-ġenerazzjoni tagħna hekk, għax il-familja tagħna kollha hekk. Stop it. Foka fuq dak li qallek imxi għex għal Kristu fi Kristu biex twettaq dak li Alla għandu fil-ħajja tiegħek. Alleluja. Glorja l-mulej. Ejja nqumu bil-wifq aħwa. U xi ħaġa l-aħħar punt. Ir-reliġjużi kienu irrabjati għax Ġesu fejqu fis-Sabat. Forsi ssib reliġjużi li fiqt għax ma ġejt River of Love u fiqt. Allura mhumiex kuntenti li sibt il-Kristu jew fiqt fir-reliġjużi. Ir-reliġjuż jista' jkun ukoll tħabbix rasek ta' jista' jkun xi wieħed li forsi familjari, jista' jkun familja, jista' jkun ħabib, jista' jkun kattolku, jista' jkun evanġeliku, jista' jkun li dejjem dak ix-xaħat li xaqek tibqa' kif int għax hekk kien drak. Qed tifhmu aħwa. Illum il-kelma tal-mulej hija di, inti trid fiq. F'liema jarja titfiq finanzjarment. Imma inti m'intix tinduna jekk inti titfiq finanzjarment dak li qed tagħmel mhux qed jaħdem mela qed tagħmel xi ħaġa oħra. Meta daw l-aħwa ġew ftit snin ilhom, kemm ilu sena? Intom li tajt it-testimonianza dik il-ġimgħa l-oħra sena, kien sena, kemm ilu sena? Sen ilu kienu għaddejjin minn mument finanzjarju wiebes. U kollha aħna ngħaddu minn mumenti diffiċli. Imma l-mulej tani kelma li kienet skomda għalihom, tibżax mettilhomx tuni fluskom kollha. Mettilhom xi. Mhux qed ngħidilkom mhux ħanejdilkom hekk is-sena d-dieħla ma nafx. Qed niċċajta, ovvja qed niċċajta. Sewwa, mettilhom xi. Il-mulej tani kelma profetika. Trid tneħħi xi ħadd mix-xogħol. Hemm persuna popolari trid tgħidilha bye. Titbiddel is-surroundings. U kienet ibsa, għax fin-natural kienet ma tistax tifhimha. Ma once li ħadu pasta fidi u għemlu l-kelma profetika tal-mulej, Tieni Kroniki 20:20. Stanew. Because if you believe the message of the Lord and his prophets, you will prosper. Kienet skomda? Kienet worth it? Kienet skomda? Ħafna tgħidu. Kienet worth it? Ħafna. Il-kelma tal-mulej tiskomodak, bat il-kelma tal-mulej dik li tfejqek. Il-kelma tal-mulej tiċċallenġjak, imma l-kelma tal-mulej dik li ħadd immaturak u ħadd trasformak biex il-glorja talla tiddi fuq ħajtek. Halleluja. Amen. Ejja nitolbu. Għandaw kollha li intom qed issegwu fuq YouTube, Facebook u televiżjoni. Il-mulej jitkellem magħkom. Meta l-mulej jkellmek għax jħobbok. Imma l-imħabba ma jfissi żiżi ta'. Imħabba meta tgħid l-isma' brother inti kapaċi għal iktar minn hekk. Minn hemm. Il-qawwa tal-mulej, il-grazzja tal-mulej tgħinek. Meta tgħinu hija mhux kulħadd jagħmilha, li ħadni b'kappajtni hekk li hekk. Jekk inti tiġi tgħid li mhux għax hawn ħafna hekk ta' li iħħandek kappajtni. Qed tallimni naċċetta t-telfin. You're teaching me to accept defeat. No, Jesus says, rise up. Walk. Leave the past behind. Break the mold. Smell the flowers. Jiena ma naċċettax defeat. Ta' xej. I'm a fighter and my destiny is victory in Christ Jesus.
Amen. U l-ikbar ġlieda lajja kontra l-mara. La kontra l-tfal, la kontra l-kontjata, u laqqas kontra l-kunjatu, u la ebda kontra l-kristjan ieħor. L-ikbar ġlieda hija kontra dijaj. Għaxek drajt. Dajsek, il-mulej kisser il-molds kollha ta' ħajjitkom fi żem Ġesu Kristu. Għax bek biss ħatimxi u tesperjenza l-qawwa tal-la. Amen. Jekk inti l-lejla tara dal-programm jew hawnhekk hawn xi ħadd minnkom ġdid u tgħidli passer, jien għandi bżonn inqum minn ħdejn il-menqa u nixtieq nibda nimxi. Hawn xi ħadd il-lejla tgħidli passer, illum nixtieq nagħti ħajti l-Kristu u għall-ewwel darba nibda nesperjenza ħajja ġdida. Holiday. Hawn xi ħadd holiday. Jiġi tagħti ħajtek il-Kristu llum is-salva. Tgħidlu Ġesu jgħajja f'qalbi kun sidu s-Salvatur tiegħi hawn xi ħadd il-lejla. Għaw xaħat jgħid li passer jina nxieq nagħmel dedikazzjoni ġdida. I want to make a fresh dedication. Għaw xaħat, tolli dej. Għaw xaħat. Inti. Il-mulej tikellem lilek. Trid dak li l-mulej għandu għalik. Trid minn fejnin. Trid minn raqda spirituali. Trid minn dak li huwa familjari. Trid minn dak li għaxinek drajt. Mela ħatibqa' esperjenza dak li dejjem kollek. Għal dak li huwa ġdid fi Kristu Ġesu. Jekk hawn minnkom dak kollha li għalejtu jdejkom jew suppost għalejtu jdejkom jew int, qegħdi talba warajja, din it-talba hija talba tas-salvazzjoni. Jekk temmen b'qalbek li Ġesu Kristu huwa l-mulej, huwa l-iben tal-ħaj, li miet għalik fuq is-salib, li rxoxta mat-tielet jum, jekk dan temmnu f'qalbek u intu llum les li ddewwar ħajtek lejh, mhux lej reliġjon, lej il-persuna ta' Ġesu. Inti s-salva. U tibda dik il-mixja li l-Kristu għandu għalik. Ejdi dit-talba warajja, ejdi dit-talba warajja, jgħidlu missi qadis. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Grazzi ta' din il-kelma mulej li qed qajjimni miċ-ċirkustanzi ta' ħajti, minn dak li huwa familjari biex nibda ngħix ħajja ġdida, biex inkun ta' Kristu salvat, maħfur u nwettaq il-pjantalla fil-ħajja tiegħi. Mulej, jaħsilni bid-dem qaddis tiegħek, imlijini bl-Ispiritu Santu u mullum il-qoddim niddikjara li inti li bentalla l-ħaj li miet u orx xtajt ma t-telet jum. Inti l-mulej tijaj, inti l-salvatur tijaj. Għamel minni dak li trid int fi sem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għedda dik it-talba l-lum vera minn qalbek, in salvat. Issa id-destin tijak għadha kif biddiltu. Issa inti id-destinat għal-ġenna, mux iktar għal-infern. Ismek ġi miktub fi ktib tal-ħajja. Issa, ibda qra l-Bibja. Mux imdorri, ibda qra l-Bibja. Inti ma tixtara differenza, mela ibda qra l-Bibja. Ħobbżna ta' kuljum ma tina l-lum, qed titkellem għal-kelma tal-la, għal-Bibja. It-tieni, ix-xierek, ma tistax kun Kristjan waħdek, impossibbli. Number 1, inti msejħ biex taqdi. Fejn taqdi? Fejn taqdi? Taqdi l-Alla u taqdi l-poplu tiegħu. Number tixxirek, ibdejja River of Love, kun nar terba u nar tisif fil-7 fil-axija u l-ħad fil-ħodu fil-10. U t-tielet ħaġa, tkellem mal-mulej, faħru, ringrazzjaħ, xandru, għajt il-ħad tiħol xamel miegħek il-mulej. Pija, il-mulej birkek. Ftakar li Kristu għandu pjana l-ħajtek, imma jrid joħorġok minn dak li intilek makkas fih.